Il-mewt ta' Jake Vella ġabet magħha soba kbira, żagħżugħ ta' 15-il sena li dejjem kien xempju ta' kuraġġ u determinazzjoni. Mort nom, għamilt rota, dak li għamilt fil-birthday. Vella kien atleta u għawim li qatta snin jiprattika disċiplini sportivi varji. Aktar kmieni din is-sena huwa kiser rekord nazzjonali bħala l-iżgħar persuna f'pajjiżna illi jagħmel qawma ta' 100 km f'pixxina. Għal parti kbira ta' ħajtu Jake Vella baqa' jissielet il-kundizzjoni rari li kellu, kundizzjoni li minħabba fiha kien iżid fil-piż b'mod maġġel ħafna minkejja li kien jiekol b'mod san u jitħarreġ regolarment. Fl-aħħar jiem il-kundizzjoni tiegħu qalbet għall-ar tant li kien qed jirċievi trattament fl-isptar Mater Dei fejn umiet fl-aħħar sigħat. Mill-aspett sportiv Jake Vella ser jibqa' magħruf bħala ikona li dejjem moss l-attività fiżika u kemm il-darba sostna li l-isport kien dak li żammu għaddej matul dawn is-snin diffiċli. L-ewwel bdejt mill-swimming, mbagħad cycling, mbagħad bdejt bil-mod il-mod. Jake Vella ħasem f'bosta maratoni flimkien ma' missieru. B'ħafna minn dawn il-maratoni jsir fihom ġbir ta' fondi li jmur brisq kawża ġusta, speċjalment fejn jidħol mart serju. Vella sar maħbub meta ħareġ fil-pubbliku bil-kundizzjoni tiegħu u beda jaqsam man-nies l-esperjenza li għadda minnha fil-ġlieda kontinwa tiegħu. Il-kundizzjoni tiegħu hija magħrufa bħala roħad li taffettwa l-aktar l-tfal u hemm biss madwar 100 każ ikkonfermat madwar id-dinja kollha. Intant matul il-jum kien hemm eluf ta' kummenti ta' sapport lejn il-familja Vella. Messaġġi ta' kondoljanzi li twaslu wkoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola.